Kienet operazzjoni intensiva ta' 7 sigħat b'isem ta' 18 pumpir, 8 vetturi ta' tifi tan-nar, 180,000 litru ta' ilma u 7,000 litru ta' foam li waslet biex ġew ikkontrollati NIRIEN li ħakmu boatyard fil-lejl ta' bejn l-Erbgħa u l-Ħamis. NIRIEN li tant kienu qawwija li erdu għal kollox u ġabu Irmied xejn inqas minn 19 il-dgħajsa u jotlu s-sus bl-ispejjeż ilaħqu l-mijiet ta' eluf ta' euro. Il-każ seħħ ftit minuti wara nofs il-lejl f'tal-baħar limiti ta' San Ġwann meta tkebsu NIRIEN qawwija fuq waħda mid-dgħajjes u li fl-aħħar ta' berqa komplew jinfirxu minn dgħajsa l-oħra. Minnu fejn bdiet il-ħidma ta' Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li bagħat numru ta' vetturi ta' tifi tan-nar mill-istazzjonijiet tax-Xemxija, Ħalfar u Kordin. Wieħed minn tal-ewwel li rikorrew fuq il-post kien id-Deputat Direttur tad-Dipartiment Peter Paul Coleiro li fisser ix-xena li sab ma' wiċċu bħala waħda perikoluża. Id-deskrizzjoni tagħna kien hemm nar maġġuri, kien hemm nar kbir li diġà ħa. U li għamilna mal-ewwel intervent tagħna kien li nikkontrollaw biex in-nar ma jinferix iktar, għaliex kien hemm ħafna iktar dgħajjes u kien jinferex dgħajsa jagħmilek domino effect jimxilek minn dgħajsa għall-oħra. Il-perikli kienu kbar. Bis-Sur Coleiro jgħid li ħajjithom kienet friskju il-ħin kollu. Huwa nar li qed jinvolvi l-fiber li huwa perikolus ħafna. Għandek il-fuels fid-dgħajjes, għandek ukoll ċilindri tal-gass u għandek affarijiet oħra plastics li jagħmlu lek is-sitwazzjoni ħafna. Kien wara operazzjoni intensiva ta' 7 sigħat li d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili iddikjara li n-nar intefa' kollu. Għalkemm każijiet kbar bħal dawn mhumiex komuni, iseħħu. Madankollu id-dgħajjes ġabu magħhom numru ta' sfidi. Kienet daqsxejn iktar ta' challenge għalina għaliex anke biex titfa' l-ilma u biex tolqot in-nar mhuwiex line of sight, titfgħu b'mod li tipprova tolqot in-nar li jkun qiegħed ġo dgħajsa li inti m'għandekx aċċess dirett għaliha minħabba li tal-fire. U kienu l-postijiet fejn stajna nitilgħu biex inkunu nistgħu nitfgħu l-madiret kien limitat ħafna. Bl-operazzjoni ntemmed b'wiċċ il-ġid mingħajr ħadd ma weġġa matul il-jum evidenti l-ħsara kbira illi ġarbu id-dgħajjes b'ħafna minnhom jispiċċaw tabakk. Tul il-jum numru ta' pumpira baqgħu fuq il-post bħala prekawzjoni kif xorta jkun hemm partijiet li jibqgħu maħkuma misħana u jistgħu jerġgħu jieħdu. Wieħed ma jridx jinsa li meta jaqgħu l-affarijiet fuq xulxin jista' jibqalek dak il-post fejn għalkemm qed titfa' l-ilma u l-foam fuqu m'intix qed telħu m'intix qed titfih. L-uffiċjal spjega li f'sitwazzjonijiet bħal dawn id-Dipartiment għandu sistemi li jirregolaw it-tmexxija bħal fejn jitpoġġew in-nies, l-ordnijiet li jingħataw u sistema ta' kif ikun ikkontrollat il-periklu. Preżenti fuq il-post kien hemm tim mediku li assista lil pumpira minħabba l-kundizzjonijiet estremi li dawn ħadmu fihom. Xi naqra periklu dejjem ikun hemm, jiġifieri għandna wkoll modi ta' kif noperaw jiddependi miċ-ċirkustanzi tal-post. Jiġifieri fejn nistgħu nużaw pereżempju d-distanza, fejn ma nistgħux ikollna nitlu iktar viċin, rridu noqogħdu iktar attenti. Għandna l-ilbies protettiv li jtina wkoll dik is-serħan tal-moħħ li qiegħed protett, però kif qatt qabel periklu dejjem se jkun hemm.